25 għaqda taż-żgħażagħ u l-istudenti laqgħu il-konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma fil-liġi f'każi ta' appelli fuq proġetti ta' kostruzzjoni. Fl-aħħar jiem ħarġu wkoll favur 10 għaqdiet ambjentali u l-kollettiv li wkoll ħeġġeġ l-Oppożizzjoni Nazzjonalista biex tiddikjara ruħha favurihom. L-għaqdiet immexxija mill-Front Żgħażagħ għall-Ambjent, il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u l-Kunsill Studenti Universitarji saħħu li l-bidliet għandhom ikunu biss il-bidu ta' riforma usa fis-settur. Ir-riforma proposta mill-Gvern tara li s-sistema li l-iżvilupp jista' jkompli għaddej anke jekk dan ikun qed jiġi kontestat quddiem it-tribunali jew il-qrati għandha titwaqqaf. B'hekk ukoll jiġi evitat li x-xogħlijiet jitrestew qabel jinqata' l-appell bil-konsegwenza li l-ħsara tkun saret anke jekk il-permess jitħassar. L-emendi jipproponu li x-xogħlijiet jitwaqqfu awtomatikament meta jitressa appell sa ma jkun hemm id-deċiżjoni finali. L-organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ appellaw ukoll għal aktar kontabilità fis-sistema u issew li d-diġitalizzazzjoni sħiħa tista' toħloq diffikultajiet għal persuni b'ħiliet jew riżorsi diġitali limitati. Huma saħħu li r-riforma tindirizza l-proċedura iżda mhux il-problemi usa tal-ippjanar. Għalhekk talbu għal policies aħjar minn istituzzjonijiet tas-sew indipendenti u nforzar aktar effettiv kontra żvilupp illegali. L-għaqdiet enfasizzaw ukoll li d-deċiżjonijiet tal-lum se jkollhom impatt fit-tul fuq iż-żgħażagħ u l-ambjent u għalhekk wedu li se jibqgħu jinsistu għal riformi aktar profondi fis-sistema tal-ippjanar f'Malta.